Josette Xkembri mart Keith Xkembri wieġbet mhux ħatja meta l-ġimgħa wara nofsinhar tresqet il-qorti b'akkużi ta' ħasil ta' flus. Fis-sjaw nofs ta' wara nofsinhar fl-awla numru 7 quddiem il-Maġistrat Claire Staffraġ Żamit, Xkembri semet l-akkużi fil-konfront tagħha, akkużi li ħaslet flus fi tranzazzjonijiet b'kumpaniji li għandha f'isima. L-akkużi fil-fatt ikopru tranzazzjonijiet li saru bejn l-2008 u l-2020 bejn il-kumpanija f'isima Tree City Design u Casco Limited, kumpanija ta' żewġa Keith Xkembri. Mart l-ex Chief of Staff Keith Xkembri wieġbet mhux ħatja l-akkużi. L-avukat Edward Gatt li qed jidher għal Josette Xkembri fetaħ id-difiża tiegħu bistqarrija mqanqla fejn qal li issa fil-pajjiż qed jitresqu ħafna nies b'akkużi ta' ħasil ta' flus biex fi kliemu nidru sbieħ. Gatt implika li Josette Xkembri qed tiffaċċja dawn l-akkużi sempliċement għax mart l-ex Chief of Staff Kastilja. Id-difiża sansitra qalet li l-akkużi li qed isiru huma jew ineżistenti jew mhumiex reati. Id-difiża ta' Xkembri insistit ukoll li tkun taf eżatt għalkemm jammontaw l-akkużi ta' ħasil ta' flus u sejħet lis-Supretendent Frank Anthony Tabone u l-Ispettur Lian Bonello sabiex jagħtu ċifra. Ippressati dwar dan, l-ispettur tat iċ-ċifra approssimattiva ta' €1,500,000. Il-qorti staqsiet lill-prosekuzzjoni jekk kienx sa toġġezzjona għal ħelsien mill-arrest li min-naħa tagħha fil-waqt li ma oġġezzjonax talbet li jkun hemm kundizzjonijiet ibsa biżżejjed li jagħtu s-serħan il-moħħ li Xkembri mhux se taħrab mill-pajjiż. Kien hawn li mart Keith Xkembri ingħatat il-libertà proviżorja. Hija talbet ħallas €10,000 flimkien ma' garanzija personali ta' €40,000 li tiffirma 4 darbiet fil-ġimgħa fl-Asta tal-Qawra u li tidħol id-dar sa nofs il-lejl massimu u ma terġax toħroġ qabel is-6 ta' filgħodu. Xkembri ma tistax issiefer jekk mhux bil-permess tal-qorti.